Filuq is-60 anniversarju tal-indipendenza ta' Malta, il-ġurnalist veteran Michael Caruana ġabar f'pubblikazzjoni ġdida ħidmet u l-legat tal-eks Prim Ministru George Borch Olivier. Imsejjes fuq l-esperjenzi ta' dawk li għexu u ħadmu qrib l-eks kap nazzjonalista, il-ktieb George Borch Olivier, il-bniedem, il-politiku, il-missier ta' Malta indipendenti, jixħed dawl ġdid fuq kapitli sinifikanti fl-istorja ta' Malta, ewlieni fosthom il-kwistjoni tal-integrazzjoni ta' Malta mar-Renju Unit u triq għall-indipendenza. F'diskors matul it-tnedija tal-ktieb fil-Palazz tal-President f'Sant Anton, il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono qalet li minn tfulita George Borch Olivier kien jispira l-laqqa l-kawtela u l-kapaċità li jistenna l-mument opportun qabel jieħu deċiżjonijiet importanti. Qalet li tikkunsidra ruħha bħala Repubblikana u dejjem xtaqet li tara lil Malta ssir Repubblika. Iżidet tajt li minkejja li kienet timmilita fil-Partit Laburista, temmen illi kieku ma kienx hemm l-indipendenza li ġab George Borch Olivier, Malta ma kienx tkun tista' ssir Repubblika. Il-President Spiteri de Bono qalet li 60 sena wara l-indipendenza, il-poplu Malti għandu prospetti u opportunitajiet iktar miftuħa u mifruxa, frott il-fiduċa fil-poplu li kapaċi jfendi mingħajr ma jkun maħkum. L-istess fiduċa qalet il-President ta' Malta li kellu George Borch Olivier fil-ġens Malti, meta stinka kemm felaħ sakemm Malta saret pajjiż sovran u indipendenti. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista, Elix Perici Kalaxxone, ħeġġeġ il-pajjiż jara firrawwe meħarreġ jappoġġja u jħajjar lejn il-ħajja politika persuni li jsegwu l-eżempju ta' servizz, lealtà, korrettezza u sens ta' integrità ta' George Borch Olivier. Eżempju li stqar aktar ma jgħaddi żmien aktar jibqa' relevanti. Fit-tnedija ta' dan il-ktieb mill-Partit Nazzjonalista saru diskorsi oħra b'esperjenzi anki personali, fosthom mill-imħallef Tony Abela, il-Professur Tonio Borch u minn Dr. Alexander Borch Olivier, ibn George Borch Olivier.